B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħut inġbarnaw fl-imkien biex nċelebraw il-liturġija tal-kelma u l-liturġija tal-Ewkaristija. U diża tanqasam f'żewġ partijiet, il-liturġija tal-kelma u l-liturġija tal-Ewkaristija. Llum qegħdin niċċelebraw jum il-kelma. Ovvjament qed nitkellmu dwar il-kelma ta' Alla. Però hemm il-kelma tagħna wkoll li tagħtina identità u l-kelma tagħna tista' tella l-ġenna u tista' tweġġel xi ħadd ukoll. Però llum il-kelma tal-Alla lilna tagħtina wkoll is-salvazzjoni. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija li se niċċelebraw flimkien fejn ħaniltaqgħu ma' Ġesu. Ejjew narfu ħtijietna, nirrikonoxxu ħtijietna, nitolbu maħfra lill-Alla. Fakkarkom l-qudisa tal-lum hija b'sufraġġju għar-Roħ Margaret Buttigieg. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja bira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bejn il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex fisem ibnek il-għażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Aqraw mill-ktieb tal-Liġi. Qari mill-ktieb ta' Nehemija. F'dak iż-żmien, Eżra l-Qassiż ġib il-ktieb tal-Liġi quddiem il-ġemgħa li kienet magħmula minn irġiel, nisa u oħrajn li kienu jifhmu dak li jisimgħu. U mis-sebb sa nofsinhar qara minnu quddiem l-irġiel, in-nisa u dawk li kienu kapaċi jifhmu. Iħares lejn il-misraħ li hemm quddiem bib l-ilma. U l-poplu kollu kien attent jisma' il-qari tal-ktieb tal-Liġi. Eżra l-iskriba kien wieqaf fuq park tal-injam li kienu waqfu għall-okkażjoni. Eżra fetaħ il-ktieb u raħ kulħadd jagħmel dan billi kien filgħoli il fuq mill-poplu kollu. U meta fetaħ il-ktieb kulħadd qam bil-wieqfa. U Eżra bierek il-mulej Alla l-kbir u l-poplu kollu bidejh merfuqajn il fuq wieġeb. Amen, amen, u xeħtu għarkub tijom b'wiċċhom mal-art jagħtu qima lill-mulej. Dawn raw mill-ktieb tal-Liġi b'mod li jiftiem, fisruh u spjegaw il-qari. Nehemija li kien il-gvernatur, Eżra il-Qassiż u skriba u Leviti li kienu qegħdin jgħallmu lill-poplu qalu lin-nies kollha dan hu jum qaddis ikkonsagrat lill-mulej Alla tagħkom. Tiktux u tibkux għax il-poplu kollu kien infex jikbi meta semma kliem il-Liġi. U żiedu jgħidulhom, morru u kulu laħam imsemmen u xorbu mbit ħelu. U lil dak li ma ħejjowlu xejn ibatulu sem minn dak li għandkom. Dan hu jum qaddis għall-mulej, la ssewdux qalbkom għax il-ferħ tal-mulej il-qawwa tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien
il-klim tiegħek mulej huwa spiritu ħajja. Ngħidu flimkien, il-klim tiegħek mulej huwa spiritu ħajja. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Ngħidu flimkien, il-klim tiegħek mulej huwa spiritu ħajja. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn. Ngħidu flimkien, il-klim tiegħek mulej huwa spiritu ħajja. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' l dejjem. Il-ġudizzju tal-mulej sewwa u msett għal kollox. Ngħidu flimkien, il-klim tiegħek mulej huwa spiritu ħajja. Ħajkunu milquwa quddiemek, kliem fommi u ħsieb qalbi, mulej blata tiegħi u fid-dej tiegħi. Ngħidu flimkien, il-klim tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. It-tieni qari. Intom il-ġisem ta' Kristu u kull wieħed minnkom membru tiegħu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu l-Korintin. Ħuti bħalma l-ġisem wieħed u fih ħafna membri, u l-membri kollha tal-ġisem għad li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed, hekk ukoll Kristu. Għax aħna wkoll il-koll tammidna fi spiritu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed, sew Lut, sew Griegi, sew irsiera, sew ħielsa, u l-koll xrobna minn spiritu wieħed. Issa l-ġisem mhuwiex membru wieħed imma magħmul minn ħafna membri. Intom il-ġisem ta' Kristu u kull wieħed minnkom membru tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Irrodu ħajr lil Alla. Jogħġobkom imubli fl-Evanġelu. Il-mulej bat ninwassal b'xara tajba lill-fqajrin u rrott il-ħelsien lill-maħqurin. Immulej ma'kom. Bidu tal-Evanġelju skont San Luqa. Bosta kienu dawk li ħadu fidejhom ix-xogħol li jiġbru bl-ordni f'rakkont wieħed il-ġrajja li seħħew fostna. Kif għaddewhom lilna dawk li sema l-bidu rawhom bajnejhom stess u saru ministri tal-kelma. Hekk ukoll jien Għażiż Teofilu. Wara li bir-reqqa kollha qatt infittex it-tarif dwar kull ma ġara sa mill-bidunet, derli li għandi nikteb kollox ħaġa b'ħaġa biex taraf sewwa il-verità sħiħa dwar kull ma tgħallimt. Jum wieħed Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu reġa' mar il-Galilea u l-fama tiegħu xterdet ma' dawk l-inħawi kollha għax hu kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom fost it-tifħir ta' kulħadd. U ġie Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel kull nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Taw f'idejh il-ktieb tal-profeta Eżajija, fetħu u saf fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsakrani bagħat ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u ddawl mill-ġdid lill-lomja. Irrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Mbagħad reġa' għalaq il-ktieb taħlura l-qaddejja u qgħad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuq. U beda jgħidilhom din il-kidba seħħet illum, intom u tisimgħuha. Il-kelma tal-mulej.
Fil-bidu ta' din il-qudisa tilkom li liturġija tal-kelma tal-lum tkellemna dwar il-kelma, il-qawwa tal-kelma. Il-Knisja tiċċelebra llum il-kelma ta' Alla. Il-Bibja, aħna l-Ġesu nafuh b'żex modi, anzi, nafuh bil-kelma l-aktar, jekk iridu naraw minnu Kristu, iridu naqraw il-Vanġelu, iridu naqraw il-Bibja. Imbagħad aħna wkoll niltaqgħu miegħu fl-Ewkaristija. Hemmhekk niltaqgħu faqda aktar intima għax nsiru ħaġa waħda miegħu. Però llum hija l-enfasi fuq il-kelma. Fil-fatt fl-ewwel lezzjoni li qrajna mill-ktieb ta' Nehemija nisemgħu lill-profeta Eżdra illi wara li ħarġu mill-eżilju ma ninsewx li dan il-poplu ta' Iżrael kien tilef kollox għalhekk illum il-kelma wkoll turina minn int. Dan l-ewwel punt, il-kelma turi minn int. Ma jeżistix pajjiż jekk m'għandux lingwa. Ma jeżistix pajjiż dak li jagħmel nazzjon huwa territorju u l-lingwa, għalhekk aħna tħabatna ħafna bħala Malta biex il-lingwa tagħna tkun rikonoxxuta fil-Parlament Ewropew. Il-lingwa Maltija, il-lingwa tagħtina identità. Il-problema tas-soċjetà tal-lum li qegħdin nitilfu l-identità. Bħalma ġralhom fl-ewwel lezzjoni il-Lut. Il-Lut kienu għadhom ħirġin mill-eżilju, x'jiġifieri l-eżilju? Kisrulhom il-pajjiż, ħadu lil kulħadd skjaf u kellhom joqogħdu għar-regoli tal-Babilonja. Anqas ir-reliġjon tagħhom ma setgħu jipprattikaw kollox fil-moħbi. Kif ħarġu għandna lill-profeta Eżdra illi jerġa' jipprova jwaqqaf in-nazzjon. Kif? Billi jaqraw il-kelma tal-Alla, għax dan li kien jaqgħadhom. X'jiġifieri taqra l-kelma tal-Alla? Jerġgħu jsibu l-karattru, il-valur, is-sens tal-poplu ta' Iżrael. Dan għaliex japplika għalina llum. Xi toq taħseb ftit, is-soċjetà tagħna llum tilfet l-identità. Ma nafux minn aħna, biżejjed inħarsu madwarna, jew nsaqsu liż-żgħażagħ tagħna xi trid, xi rridu. Ħadd mhu ċert xi rridu. Tlifna is-sens tal-identità għax għażilna li nitilfuha. Meta aħna warrabna dak li lilna jagħmilna insara, aħna qed nitilfu l-identità tagħna. U tara jiena hekk inħossna li qiesna ġisem mingħajr Adam, jista' jieqaf ġisem mingħajr Adam le. Is-soċjetà kważi kollox sewwa. U meta ssaqsi imma jiena fejn sejjer? Għaliex qed ngħid dan għax illum Ġesu jagħtina l-identità fil-Vanġelu ċar ħafna. ċar ħafna. Biex ikollna sens fil-ħajja, rridu nkunu nafu fejn sejrin, rridu nkunu nafu x'irridu. Ma nistgħux nitilfu l-identità tagħna. Ġesu jidħol f'Nażaret. Il-Vanġelu jgħidilna l-ewlet San Luqa, dan huwa l-bidu tal-Vanġelu ta' San Luqa, jindirizzaħ il-Teofulu. Teofulu ifisser il-ħabib ta' Ġesu. Jgħidilna li wara li fittex u stqar qed jikteb il-ħajja ta' Ġesu. Qed jikbu għalina. Imma l-iktar ħaġa importanti li jgħid Ġesu, apparti li qara mill-profeta Eżajja 500 sena qabel. U x'jgħid Ġesu? L-iktar kelma importanti li jgħid Ġesu hija din il-kidba seħħet illum. Il-kelma ta' Alla mhux ħaġa antika, kull meta niġu għaw il-ħadd, il-kelma ta' Alla nitkellem lilek, lili, personali, fil-ħajja tal-persuna tiegħi f'dak il-mument. Jien għandi identità u Alla qed ikellem lili. Jien ġieli jgħidu li l-prit kax ma terfaħħiex minn sena l-oħra. Jien ma naqbilx ma dik il-ħaġa. Għax jiena nemmen il-kelma ta' hija ħajja. Il-kelma ta' Alla tadatta għal mument tal-ħajja tiegħek li tkun qed tgħix. Alla qed ikellmek dak il-ħin. Lil Ġesu x'inqallhom din il-kitba seħħet illum wera min hu
u rihom l-identità tiegħu li ma ċċettawhiex, però Ġesu ma beżax. Issa dan kif applikaw ħalina? Jien bħala nisrani żammejta l-identità tiegħi. Jekk jien bħala saċerdot ma nġibx ruħi ta' saċerdot, ma nilbis ta' saċerdot. Nibża nuri li jien saċerdot. Ma jkollix sinjal għal-menu li jien saċerdot. Nitlef l-identità tiegħi. Nitlef il-meta fejn nasal. Fejn jien sejjer, min jiena. Dan jiġri anke fil-familji. Meta l-missier jew l-om jitilfu l-identità tagħhom bħala nies miż-żewġin. Għamin jgħidlek ħan iżgħod ċurket m'għandix bżonnu. Titlef l-identità tiegħek. Nagħmlu profil fuq Facebook jew fuq il-mezzi tal-komunikazzjoni u ma nkunux ċari minn aħna. Minn għalina illi ħansibu l-kuntentezza, mbagħad nindunaw illi m'għandniex identità. Jew addirittura li ħażin ħafna tagħmel profil fals. Is-soċjetà tagħna ħaditilna l-identità. Ġesu jgħidilna kunu insara. Jekk int nisrani, ipprova taqtax qalbek u tibżax tgħid li int nisrani. U din hija li lilna qed tfixkilna ħafna fis-soċjetà tagħna. Għax biżżejjed qedtilkom ħarsu lejn iż-żgħażagħ, xi trid fil-ħajja? Ma nafx, għandi kollox imma fejn sejjer ma nafx. U donni mdejja u l-problemi dejjem jikbru. Problemi ta' saħħa anke mentali, għax tlifna l-identità. Is-soċjetà serqitilna l-identità. Ġesu ma jwedniex aħna fil-ħajja tagħna kulħadd iwedna anke tara riklam, għax dan huwa l-aħjar prodott, għax dan huwa hekk, fil-politika kulħadd iwiegħed. Mbagħad kważi ftit iżommu l-kelma. Imma Alla ma jgħidilniex iwedkom jgħidilna issa, mhux iwedkom issa, dan seħħ illum. Jien qed inkellmek illum, mhux għada, minix iwedek il-ġenna, int salv, jiena mitta għalik salvajtek. Din ir-realtà tar-reliġjon tagħna. Din ir-realtà ta' Ġesu mhux iwedna, Ġesu qabel ma wedna mitu, mhux iwedek li ħansalvak, ġa mitta għalik u salvajtek. Int għandek timxi fit-triq b'daħqa, għax inti salvat, għamil ċamilt f'ħajtek, żbaljajt kemm żbaljajt f'ħajtek, int salvajt. U hawnhekk tidħol l-identità tagħna. Ġesu ma qadx jibża juri l-identità tiegħu, alla volja in-nies ta' madwaru ma ċċettawx. Issa d-domanda unjaqafa, jien qed nibża nuri li nisrani. Nibża ngħid li huwa nisma' l-qudies il-ħadd. Forsi fuq il-post tax-xogħol xi tqubija, għaliex tibża. Nibża ngħid li nemmen fil-ħajja, għaliex tibża. Għaliex sirna soċjetà li titkellem favur il-ħajja ikissruk u titkellem kontra l-ħajja iċabxbulek. Kulħadd għandu dritt għall-opinjoni tiegħu, però anki jien għandi dritt nesprimi li favur il-ħajja, ma tistax toqqafni. Jien nisrani u t-twemmin tiegħi mhux ħanibża ngħidu. Issa kulħadd Ġesu ma qadx jibża juri li nisrani. Jiena mammet, jiena nippreferi dak li jkun jgħid li jien ma niġix knisja x'ma nemmix, almenu sinċir. Ili beżani u Kristu din ikkritika ħafna ta' mhux qed ngħidha jien ta' li Lut kien jgħidilhom oqbra mbajda. Tmorru l-knisja titolbu imma mbagħad intoħorġuhom barra tgħixu mod ieħor. Tgħixu ġifieri mhux għax niżbaljaw ta' x'kulħadd jiżbalja. Kulħadd jiżbalja, mis-sema l-isfel kulħadd jiżbalja. Imma altru tiżbalja. U altru tgħid li jiena nemmen imma mbagħad niġi għassi no konxjament nagħmel il-kontra. Għax Alla u inqas importanti, iktar importanti huwa il-persuna li qed tissuġġeri li dik xi ħaġa. Dak huwa importanti aktar minn Alla. Issa naraw fejn hi l-identità tagħna.
naraw fejn hi l-identità tagħna. Jien mhux qed ngħidlek biex inċanfar, imma din hija l-verità. Il-verità mhux il-kelma tiegħi ta' illum qed niċċelebraw il-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla. Jiena hawnhekk qiegħed biex imwassal messaġġ mhux il-kelma tiegħi, il-Vanġelu mhuwiex tiegħi. Meta waslu anke intom twasslu l-Vanġelu mhux il-Vanġelu tagħkom ta' qegħdin twasslu il-Vanġelu ta' Alla. Bħalma Luqa għalinna ċaru tont. Dan huwa li tagħna Alla. Idu nagħmlu għażla eżiskuti dwar l-identità tagħna fil-ħajja. U l-kelma turina u turik min int. Kif titkellem u kif tesprimi ruħek tgħidilna eżatt min aħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Inhom bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħala s-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, eben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġli u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għammin belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu li għad il-ħajja li ġej mill-missier l-iben mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-iben u li tkellem fuq il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar mumdija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-liwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti nduru lejn il-mulej li permezz tal-kelma tiegħu urina mħabtu għalhekk b'fiduċja nresqu t-talbiet tagħna u ngħidu dawwalna mulej bil-kelma ta' ibnek. Dawwalna mulej bil-kelma ta' ibnek. Nitolbu għall-komunitajiet insara kollha biex jaqraw bl-imħabba l-kelma tiegħek u jħossuha preżenti f'ħajjithom. Nitolbu dawwalna mulej bil-kelma ta' ibnek. Nitolbu għal kull min ixandar il-kelma biex iwassal mhux il-ħsieb tiegħu imma bl-għajnuna tal-Ispirtu jwassal il-kelma talla li jrid jgħidilna. Nitolbu dawwalna mulej. Tolbu għalina l-koll sabiex nagħtu widen għall-kelma tal-Knisja li twasslilna ta' kuljum fil-Qudiesa biex tħalli fina l-frott mixtieq. Nitolbu. Dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu għejn lill-familji tagħna jibnu l-futur tagħhom fuq il-kelma tiegħek u għamel li l-morda u dawk li jidru li jduru bihom isibu kull faraġ f'kelmtek. Nitolbu. Alla jintbat lil Kristu biex ixandar l-bxara tajba tas-saltna lil-fqajrin. Għamel li kelmtu tidwi fina u tibnina f'ġisem wieħed fi Kristu li jgħix u jsaltana għal dejjem ta' dejjem. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo della bontà, abbiamo da questo pane, frutto del lavoro dell'uomo, lo presentiamo a te, perché diventa per noi cibo di vita eterna. Benedetto nei secoli il Signore. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, della tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te perché diventa per noi bevanda di salvezza. Benedetto nei secoli il Signore. Umili e benedetto. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox.
Ilqa bislim u lej l-offerta tagħna u għamel li jkunu ta' fejda għad għaddejsu s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq. Nizzuħħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier għaddejs għala ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet lil bniedem il-qadim bil-mewt tiegħu ħassar id-nubiet tagħna u wara l-bilqgħu minn tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem bit-tluħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha intennulek li nota tifħir u bla qiegħda ngħidu Qaddejs, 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 mlej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajjibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, reġerat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk għandna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xorxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu li lna jaqgħadna f'ġisem wieħed li li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u taqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna illum b'mod partikolari nitolbu għar-Roħ Margaret Buttigieg. Nitolbuk mulej iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza u mal Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Spiritu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew bil-kelma tagħna nselmu lil-mulej il-missier tagħna din il-kelma li Alla tant ħabna li tajjilna u stess. Għalhekk ejjew ngħidu fl-imkien it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħelisna mid-deni. Ħelisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħiniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, għandna nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijek nħallilkom islim natikom islim tijaj la tħarisx leħtijietna, iżħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija slim u laqda li jinti trid fija, li teħx s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Natu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tan Ġesu Kristu kun jiswew li jena senet qarbna bijom għal-ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf talla, tneħid nubiet ta' dinja, ħenna għalina. Ħaruf talla, tneħid nubiet ta' dinja. Ħaruf talla li tneħid nubiet ta' dinja. Dan huwa l-ħaruf talla. Dan huwa dak li neħid nubiet ta' dinja. Ħenjien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarblu bihom għal-ħajja ta' dejjem ammen. الدم تكسر حسنا.
O Ġesu nirringrazzjawk ta' din l-Ewkaristija, nirringrazzjawk ukoll tal-kelma li tajtna u għamel kull kelma li toħroġ mill-fontana tkun ta' ġid. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, qawwina fil-ħajja ta' grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li natuk servizz tagħna bi Kristu Siedna. Għandna xi avviżi laqgħa ta' formazzjoni Marjana nhar l-4-26 ta' Jannar, imiss laqgħa oħra ta' formazzjoni Marjana din tibda fis-6:30 ta' filgħaxija u tkun fis-sala tas-Santwarju li tinsab taħt it-suntier. Neġukom biex tieħdu sehem f'dawn il-laqgħat ta' darba fix-xahar. Kulħadd huwa mistieden. Fakrukom għal darba oħra floti ta' dem, nħeġġu l-kull min jista' huwa f'saħħtu sabiex nhar it-3-25 ta' Jannar imur jagħti d-dem li huwa tant bżonn mis-sija sal-5 ta' filgħaxija fil-Berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu l-karta tal-identità magħkom. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tajba.